ammazza ci sarà la nostra men. Għacċinti, għalint ma jgħacċinti. Ma jgħan missira, kaxka l-urson, kwe rabbi li la kolombok. Smajtu? Ah, ċek, ċek uktajjen. Inti mis. Xillallu ċi sħana ġbin. Jinsa neċer. No Bling Show, hip-hop bil-Malti għal-ġenerazzjoni tagħna. Stejer mill-bandli. Tal-Mosta. L-ewwel album tagħna, il-ħadd 3 ta' Mejju, wara nofsinhar ir-rookies buġibba. Għal-aktar informazzjoni ċemplilna fuq 9940-3621. Jew inkella ibgħatilna email fuq x'naqsek@noblingshow.com. Jew inkella fiċċuna fuq il-MySpace, Facebook u dawk il-komedi. Itfi. Itfi. Nisejtu. Itta! Itta! Intmunġ bil-mob? Ujja għamun ix-żaba.